Waqt l-Assembleja Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, Bjorn Vassallo reġa' ġie konfermat b'vot b'saħħtu bħala President tal-MFA. Vassallo ġab 62 vot, waqt li l-President ta' Santa Luċija Robert Mikallef li kontesta għal din l-elezzjoni ġab 6 voti. Dan il-vot ifisser li Vassallo serġa' jmexxi l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol għal 4 snin oħra. Dejjem provajt inkun pożittiv, dejjem provajt noħroġ bi proposti tajbin u proposti li jistgħu jollu fuq il-futbol Malti. Li nixtieq biss huwa illi insaħħaħ il-kuntatt mal-membri għaliex jistħoq ilhom għaliex dal-vot tal-lum ipoġġini f'responsabilità illi nagħmel dan kollu, imma aktar minn hekk illi nerġgħu nġibu l-logħba viċin in-nies għaliex fl-aħħar żminijiet kien hemm wisq attakki u dawk l-attakki kif qed naraw ma jaħdmux. Naħseb illi taħdem il-fatt illi hawn Malta għandna poplu li jħobba l-logħba tal-futbol, poplu illi jixtieq dik il-logħba tal-futbol illi dejjem kienet il-passjoni, l-antagonizmu ta' dawk id-90 minuta. Marija Azzopardi kitbet l-istorja hekk kif saret l-ewwel Viċi President mara, dan filwaqt li ż-żewġ Viċi Presidenti l-oħra li ġew eletti huma Matthew Paris u Adrian Asa. Waqt din l-Assembleja ingħata rikonoxximent lil Ludovico Mikallef li serva fil-kariga ta' Viċi President għal dawn l-aħħar 26 sena.